il-ġimgħa l-piloti rċivaw ittra d-dar ħafna ħadwa isa bħala teddida biex noqogħdu bikwietna u ma niċċaqalqux. Huwa b'dan il-mod li Dominic Azzopardi, l-President tal-Alpa, jiddeskrivi l-kontenut ta' din l-ittra li ntbatet mill-management tal-Air Malta lil madwar 140 pilota li l-linja nazzjonali tal-ajru għandha impjegati magħha. Fl-ittra, il-management tal-Air Malta qed iwissi bil-miktub lil piloti biex ma jagħmlu ebda tip ta' pressjoni. Il-management tal-Air Malta saħansitra qed iwissi lill-piloti biex ma jitkellmux mal-midja hekk kif għaddej il-proċess ta' ristrutturar tal-Air Malta. Jgħidulna biex ma kistajtu ma nitkellmux għax qegħdin nagħmlu ħsara l-kumpanija billi mmorru nitkellmu fuq il-gazzetti, issek baqgħu wkoll naraw l-affarijiet żiena u ma nitkellmux. Din l-ittra ntbatet lill-piloti ftit jiem wara li l-Alpa akkużat fil-beraħ li tmexxija tal-Air Malta b'nuqqas ta' trasparenza fil-proċess ta' ristrutturar tal-linja nazzjonali tal-ajru. Minnaħat jew is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Air Malta bdiet sejra lura meta fit-tmexxija tagħha iddaħħlu fiha l-barranin, waqt li żied jgħid minant kap eżekuttiv li jdaħħal €9,000,000 fis-sena, l-Union tistenna garanziji u mhux tama li l-affarijiet se jmorru tajjeb. Żied li l-Unions jistennew li bid-dritt ikunu involuti fid-deċiżjonijiet dwar l-Air Malta. Fil-programm ħasem ukoll Evanġelja f'isem l-Union tal-Cabin Crew.